Infetħet l-ewwel dar fil-komunità l-persuni b'diżabilità fil-Gżira Awċija. Dar il-Fjuri fir-Raba' Tawdex se tospita 10 persuni kemm diżabilità fiżika kif ukoll intellettwali fi 3 appartamenti separati. Id-dar tippromuovi ħajja indipendenti jew semi-indipendenti fejn il-persuni b'diżabilità jgħixu ħajja normali bl-appoġġ meħtieġ minn persuni professjonali meta jinqala l-bżonn. Mauro Farrugia, direttur ta' Aġenzija Support li se topera dar il-Fjuri, stqar li l-għajnuna li se tingħata lil persuni li jgħixu f'din id-dar mhux se xekkel l-indipendenza tagħhom. U jkollhom is-support. Mhux inkollu magħhom imma meta jkollhom bżonn. Biex bekk dak li jkun ħajkollu support meħtieġ imma mhux se jaffettwa l-kwalità tal-ħajja tiegħu. Ovvjament l-appartamenti huma kollha aċċessibbli, ġifieri kompletament aċċessibbli, anki gwarderobbi, appliances, ġifieri ovvjament dejjem biex dik il-persuna tkun tista' tagħmel kapaċitajiet kollha tagħha mingħajr ebda xkil. Dar il-Fjuri hija t-tieni minn 10 djar li l-Gvern se jiftaħ tul din il-leġislatura bħala parti mill-proġett Soċjetà Ġusta. Waqt l-inaugurazzjoni tad-dar is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Ġustin Karwana fakret kif sissa diġà nfetħet dar fis-Siġġiewi filwaqt li bħalissa għaddej ix-xogħol fuq 5 djar oħra fosthom f'Ħażabar, f'Pembroke u fiż-Żurrieq. Mhux biss biex nagħtu kwalità ta' ħajja lil persuni b'diżabilità imma wkoll biex inwettqu l-impenn illi ħadna mal-familji u mal-ġenituri illi inserħulhom rashom illi l-ulied tagħhom il-familjari tagħhom li għandhom diżabilità ser ikollhom sistema u struttura illi tkun tista' tindirizza l-bżonnijiet illi huma għandhom. Karwana saħqet li din id-dar se tingħaqad ma' katina inizjattivi oħra li l-Gvern ħa fil-Gżira Awċija bris il-persuni b'diżabilità, fosthom il-Learning Hub għal persuni b'diżabilità, it-taħriġ tal-lingwa tas-sinjali għal persuni neqsin mis-smigħ u twaqqif ta' Special Olympics Fawdex.